Analiżi li għamel il-ġurnal Malta Today titfa' dawl fuq kif in-negozjant taż-żejt li ngħata l-proklama seta' kien qed jgħaddi l-kummissjonijiet f'kont bankarju Svizzeru. George Farrugia kien jgħaddi ammonti kbar ta' flus f'kummissjonijiet li kien jirċievi mingħand Trafigura u Total f'kont bankarju Svizzeru. Huwa kien juża rċevuti li kellhom indirizz fals u numru tat-telefon fals waqt li jinnegozja b'kumpanija b'isem differenti. Dan għaliex fil-waqt li l-kumpanija leġittima li kellu f'Malta kien jisimha Icon Limited, il-kumpanija li kien jinnegozja biha biex jieħu dawn il-kummissjonijiet fil-kont bankarju privat Svizzeru tiegħu kien jisimha Icon. Icon Limited, il-kumpanija leġittima reġistrata f'Malta, kellha bħala direttur nomini il-kumpanija Intershore Fiduciary Services li titmexxa mill-eks kandidat laburista Joe Cordina u mill-eks kandidat nazzjonalista l-avukat Martin Fenech flimkien ma' individwu ieħor. Fil-waqt li l-kumpanija Intershore Fiduciary Services kellha aċċess għal kont bankarju li kellha Icon Limited mal-Bank of Valletta f'Malta li fih kien hemm depositati ammont żgħir ta' flus, l-Intershore ma kellix aċċess għal kont bankarju Svizzeru privat ta' George Farrugia. Mill-analiżi li għamel il-ġurnal Malta Today jirriżulta li ħafna mill-kummissjonijiet li rċieva George Farrugia meta uża l-isem Icon u mhux Icon Limited marru fil-kont bankarju Svizzeru tiegħu. Dawn il-kummissjonijiet kellhom irċevuti identiċi għal dawk tal-kumpanija Icon Limited, imma kienu manipolati fejn l-isem li kien jinnegozja bih kien Icon u mhux Icon Limited. Jirriżulta wkoll li l-indirizz u n-numru tat-telefon ma kinux tajbin biex ħadd ma jkun jista' jagħmel kuntatt ma' din il-kumpanija. Fil-fatt, id-diretturi tal-kumpanija Intershore Fiduciary Services qalu li kemm kien ilhom diretturi nomini tal-Icon Limited, id-dħul tal-kumpanija kien ta' kważi 334,000 euro. Din iċ-ċifra hija ferm il-bogħod mis-6 miljun euro li l-familja ta' George Farrugia kienu qed jakkużawh li ħa mingħand il-kumpanija tal-familja li ma' flus fil-parti kbira minnhom kienu marru fil-kont bankarju Svizzeru li fir-realtà l-Intershore Fiduciary Services ma kellix aċċess għalih.